F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-prime time ser nospita ġurnalist sportiv Charles Vella. Lil Charles ħafna jsibuh bħala Charles Vella il-King. Imma dan il-laqa minn fejn ġie? Kelli l-opportunità li nfittex fl-albums tar-ritratti ta' Charles. Sibna ħafna ritratti ma' personaġġi sportivi prominenti. Sibna anke ritratt ta' Charles ma' Jose Mourinho. Fejn iltaqa' ma' Jose Mourinho Charles? U fuq kollox, Jose Mourinho vera raġel żgħar għax dik hija reputazzjoni tiegħu. Dawn ir-risposti, dawn id-domandi ħajtin ir-risposta għalihom Charles minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum is-7 ta' frar, illum jalaq 45 sena l-attur Amerikan Ashton Kutcher. Fil-fatt Ashton Kutcher fil-preżent miżżewweġ lill-attriċi Mila Kunis, però fil-passat kien għamel 8 snin miżżewweġ lil Demi Moore u Demi Moore tiġi 15-il sena ikbar minnu. Kellu r-reputazzjoni ta' toy boy f'Hollywood. Ir-relazzjoni tiegħu ma' Demi Moore spiċċat snin ilu u kienu ħallew il-ħafna nies bla kliem. Il-mistieden tiegħi llejla għal prime time, ġurnalist sportiv Juventin imma għandu soft spot għat Chelsea. Nilqa' miegħi lil Charles Vella. Sara tat-tajba Charles. Sara tat-tajba. All right, grazzi tal-istadina. L-istadina tista' takkomoda ruħek. Grazzi. Ħammur bil-qiegħda f'posti biex inżomm naqa' ma' tradizzjoni ta' prime time. Imma ma nistax ma nibdiex billi nsaqsik naqra l-kummenti tiegħek fuq il-biċċa xogħol tal-15-il punt tal-Juventus li tilfu. Iwa di għalu ilek, imma biex tiftaħ li ferita. Għaxina għanna konna għedin tajjeb, ma tanċ bdejna rabu tajjeb, issa naqsunna 15 punt u ġejna ħjar mill-li konna, x'għedin f'nofs il-klassifika. Għatta bikbira, ma kun onest. Skolli taħda bikbira bil-fors. Għax l-ewel net, l-ewel bdew jgħidu mu sejħillu xej, forsi xie multa. Mbagħad qalu se naqsulhom 9 punti. Minn 9 punti ġa 15. 15. U dejjem niżlu. Somma palissa ġifieri u tantx għandna time biex ngħidu id-dritt. Mela jembidlu s-suġġett tara Charles. Aħjar ta' Naqra dettalji għan nirreġistra, kisem kun jom. Jena kulħadd jafni bħala Charles Vella, però oriġinarjament jena Carmelo Vella. Carmelo Vella. Carmelo Vella. Però fuq l-ID card biz naħseb Carmelo. Fuq l-ID card għax kulħadd Charles jgħid li. Data ta' twelid. 20 ta' Jannar 1954. Iġveri 15 ilu għalaqt. 15 ilu għalaqt 69. 69, ħadimtom qabli. Min fejn inti mwilet, Charles? Il-Belt, hi. Mwilet il-Belt. Residenti? Residenti f'Gura. Professjoni? Professjoni pensjonant palissa. Pensjonant. Charles, il-futbol, l-sport, passjoni tiegħek ħajtek. Minn dejjem jien nista' ngħid. Però l-istorja ta' missiera kompletament differenti. Iva. Missieri jien ħariġt sportiv, ġifieri nħobb bażikament l-sport kollu, però missieri il-futbol ma kienx jistalih. Ġifieri meta dak iż-żmien kellna r-radio nisma' xi logħba, jew jibgħatni f'xi kamra oħra jew jgħid li baxxilu. Insomma, ma rridx isma' futbol. Charles, ġew fidejja ħafna ritratti tiegħek, ġew ħafna albums fidejja u nixtieq nibda bl-ewwel wieħed. Ħanqabdek naqra nostalġija għax ħammorru naqra lura ftit mhux ħażin. Ftit lura. Ara dar ritratt u għajd li naqra qudiemek qiegħed tara Charles ukoll jekk trid. Emmu, mela, hemmhekk bejba twar kelli xi 18-19, hemmhekk naħseb sessjoni ta' training meta kont nilab mar-Rovers tal-Belt. Ġifieri kont tilab il-futbol, Charles. Kont nilab, ma kontx plejer kbir ta' ġifieri. Però jien qaluli li kont tilab ma' Santa Venera wkoll. Kont nilab ma' Rovers li huwa miċ Club tal-Belt u kont nilab ma' Santa Venera Lightnings. Nerġa' ngħidlek ma kontx plejer regolari fiż-żewġ timijiet, però dak iż-żmien kont Juventin tiġa?
minn dejjem Juventin. Minn dejjem. Jiena għandi bagalja milli ma diġa għandi ġifieri, kelli bagalja hekk tal-iskola kannella imnaqxa Juventus fuqha. Sejna ngħidlek bagalja daqshekk ta' ġifieri meta konti mulli żgur ma nafsar minna għax vera kienet tal-qalbi. Meta tkellimt ma' ex-kollegi tiegħek għallu li Charles għandu memorja impeccabbli. Għallu li darba kellna problema teknika u ftakar l-scores tal-partiti minn ġurnata qabel. Darba ħanajdlek xina indi, dik kellna program fuq Television Malta fil-ħodu kien isir, magazine program ġifieri da. Kun hemm aħbarijiet u mużika u jkun hemm l-sports. U jiena tafa ħna x-xogħol tagħna l-estu feature bil-ġurnata minn lab, minn skurja, il-fixtures li jmissu dal-affarijiet. U jiena għamiltu dal-feature les kollox, poġġejt bil-qeda u kif ngħid ħanaraw sar il-bieraħ pereżempju għax għamil dal-feature. Joħroġ il-feature mingħajr voice. Firri tara l-istampa. Ovvjament ma bidix tinstama Żgur, mbagħad jien kelli bil-memorja tiegħi li dak iż-żmien kienet aħjar minn tal-lum żgur, irid niftakar it-timijiet li lagħbu mill-skurja. Ir-riżultati ta' Malta, tal-Italja, Ingilterra, jien naf xi tennis. Ftakartom, ma nafx kif, imma ftakartom. Kont iżar mill-lum, ġifieri. ċal, inti bdejt il-karriera tiegħek ta' ġurnalist fis-snin design. Ħafna jikkummentaw li l-ewwel rapporti li tagħmel bħala ġurnalist diffiċli biex tinsihom. Tiftakarx kien l-ewwel rapport tiegħek? Ħanajt li jien bħala fix-xena tal-isport jiena bdejt fl-1992 fuq ir-radju. Niftakar ma' Radio One Life u li jaffrilhom l-aħwa ġew Grima u Godfrey Grima. Fl-1992 sena wara ingħaqad mal-PBS. Ġifieri bdejt kważi mill-ewwel fix-xena tal-futbol, bdejt fuq ir-radio ovvjament, u mbagħad bil-mod dħalt fuq it-televiżjoni. Issa li inti Juventina kanit tant. Kien jirnexxelek iżżomm serju meta kien ikolkom xi disfatta kbira jew kellha tkunu għamiltu xi rebħa tajba. Ħanajdlek hawn imma tant jekk ikollok telfa kont naġġilha ħanajdlek ir-riżultat. Biex ma tantx tistema. Sjana waħed Juventus xejn ngħaddu għar-riżultat. Hemm hekk jerpu l-Juve. Juventus għamlu logħba kbira kontra l-Milan, per eżempju, rebħu bl-iskor ta' 3-0. U tihom ċans ħalli għamlu ta' 3-0. Imma jekk jitilfu, irrid ngħid ovvja. Total Tools. Super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. ċal, veru li l-lum il-ġurnata artirat, pero żomm ruħek attiv ħafna, anki involvejt ruħek fit-teatru dal-aħħar. Iva, dika kienet reċentament, ġifieri xi 4 snin ilu, kien hemm Teatru Malta li fetu applikazzjonijiet għal dawn li huma over 60s u applikajt jien. U ġejt aċċettat, għamilt l-audition u fil-fatt konna minna play sabiħa ħafna. Il-main actor kien id-dulli niftakar u l-mara tiegħu Veronika, Rejka Lejja u diversi oħrajn, però ħadd pjaċir nagħmilha. Kont jien u xi 4 tampari ġifieri ngħidu hekk. ċal, ma nafx hekk taqbilx miegħi. Iktar ma tikber u iktar diffiċli li jkollok esperjenzi li ma tkunx esperjenzajthom qabel. Allura li taħta f'opportunitajiet bħal daw li semmejt inti, hija xi ħaġa vera sabiħa. U trid tiżomm ruħek okkupati fimni għax meta tikber mhux se toqgħod id-dar tħares lejn is-saqaf. Sabiħ li żomm ruħek. Trid iżomm ruħek okkupati. Jiena nisa l-ġurnata tal-lum ġifieri nagħmel rapporta fuq ir-radju, televiżjoni, kommentarju, intervisti, features għad nisa l-lum. ċal, ġew l-albums fidejja tiegħek u sibt ħafna ritratti ma' personaġġi sportivi differenti. Irnaxxil impoġġihom kollha flimkien. U nixtieq li narawhom u tikkummenta li naqra minn huma daw il-personaġġi fejn iltaqajt magħhom jekk tiftakarx qalulek, tlaqna narawhom. Nara tlaqna. Mela dan huwa Sandro Mazzola, naħseb jisegwi l-futbol Taljan kulħadd jaf minnu Sandro Mazzola, fil-fatt qed tara taħt idej hemmhekk il-ktieb ta' Radio One Live, ġifieri fil-bidunet tiegħi. Dan hija l-ewwel biċċa xogħol li kelli barra minn Malta, hawnhekk San Marino għamilt il-lob tal-pajjiż iż-żgħar ma' żewġ plejers ġganti tal-basketball. Dan huwa John Perry. John Perry wieħed mill-aqwa plejers li kien hemm dak iż-żmien tas-snooker, rebaħ
kien tournament għaw Malta u għamiltlu l-intervista propju wara rebħa tiegħu. Roberto Bettiga, plejer tal-Juventus, plejer li lab mal-Italja, intervistajtu għamiltlu intervista twila u hemmhekk dejja tista' tara lil Norma Saliba li llum hija il-kap tal-aħbarijiet tal-PBS, għax Norma kienet ukoll xi żmien involuta fl-isport. U dan huwa l-plejer Ġermaniż Franz Beckenbauer. Franz Beckenbauer wieħed mill-aqwa plejers tal-Ġermanja illi min segwi l-futbol kulħadd jafu. U Jose Mourinho. U dan huwa il-famuż Jose Mourinho. Fej iltqajt ma' Jose Mourinho. Mela ma' Jose Mourinho dena storja tajba kienet, għax dana tlajt holiday mal-mara jien tlajna Londra u sirna fl-meta dik il-perjodu li tiela se jilagħbu Chelsea u Rosenborg niftakar. U jiena Chelsea għandi soft spot għal Chelsea. Insomma arranġajt biex niġbor il-biljetti mir-reception u kienu bejn 9:15 filgħodu 9:30 hekk għadna bil-qiegħda sakemm tiftaħ ir-reception u fehmilna jinfetaħ il-bieb hekk. U nara l-da Mourinho dieħel ma' żewġ diriġenti oħra. Jien kif rajtu laħsaqtu 9:15 filgħodu ma tistennix. Għattila l-mara oħra ċil-kamera għax dak iż-żmien il-mobiles mhux bħallhom il-teknoloġija li għandhom, għattila oħra ċil-kamera għax dan now you see him, now you don't. Insomma, waqaf u naxxin li nħu ritratt miegħu. Jose Mourinho għandu reputazzjoni li huwa nqasbor. Is-sent tqajt miegħu, ħadd ritratt miegħu, żor jew le? Jien tqajt miegħu, ifhimni ma domniex xi prattikament 3-4 minuti ta' domna flimkien, però dakinhar meta waqaftu, waqaf qalli mela le why not, jiġifieri waqaf bil-kalma kollha ħadna dak ir-ritratt. Pero bordati, Jose Mourinho. Kew kien żor kien jgħidlek le. Daqshekk. Ġifri fil-każ tiegħek ma ngħidux li użor. Dak il-ġurnata kien forsi burdata tajba. ċal ħammorru għal-waqfa żejra ta' reklami, kif niġu lura ħan nitkellmu naqra fuq il-laqam tiegħek. Kulħadd jafek bħala Charlie King. Minn fejn ġiet u rrid nisma' d-dettalji kollha kif kulħadd jgħidlek il-King. Storja tajba, storja tajba. Ħammorru għal-waqfa żejra ta' reklami, fa' hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fihx stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Total Tools, super on quality, super on price. Tool set komplut, 7 xaxen 162 biċċa għodda, għal prezz ta' 780 euro. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommi ma', konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopa friski pommi ma'. Soup so good, everybody wants some. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ
u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopop ommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski ommima. Soup so good, everybody wants some. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem, xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-prime time ser nospita ġurnalist sportiv Charles Vella. Lil Charles ħafna jsibuh bħala Charles Vella il-King. Imma dan il-laqa minn fejn ġie? Kelli l-opportunità li nfittex fl-albums tar-ritratti ta' Charles. Sibna ħafna ritratti ma' personaġġi sportivi prominenti. Sibna anke ritratt ta' Charles ma' Jose Mourinho. Fejn iltaqa' ma' Jose Mourinho Charles? U fuq kollox, Jose Mourinho vera raġel żor għax dik hija reputazzjoni tiegħu. Dawn ir-risposti, dawn id-domandi ħajtin ir-risposta għalihom Charles minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Eliv Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum is-7 ta' frar, illum jalaq 45 sena l-attur Amerikan Ashton Kutcher. Fil-fatt Ashton Kutcher fil-preżent miżżewweġ lill-attriċi Mila Kunis, però fil-passat kien għamel 8 snin miżżewweġ lil Demi Moore u Demi Moore tiġi 15-il sena ikbar minnu. Kellu r-reputazzjoni ta' toy boy f'Hollywood. Ir-relazzjoni tiegħu ma' Demi Moore spiċċat snin ilu u kienu ħallew il-ħafna nies bla kliem. Il-mistieden tiegħi llejla għal prime time, ġurnalist sportiv Juventin imma għandu soft spot għat Chelsea. Nilqa' miegħi lil Charles Vella. Sara tat-tajba Charles. Sara tat-tajba. All right, grazzi tal-istadina. L-istadina tista' takkomoda ruhek. Grazzi. Ħammur bil-qiegħda f'posti biex inżomm naqa' ma' tradizzjoni ta' prime time. Imma ma nistax ma nibdiex billi nsaqsik naqra l-kummenti tiegħek fuq il-biċċa xogħol tal-15-il punt tal-Juventus li tilfu. Iwa di għalu ilek, imma biex tiftaħ li ferita. Għaxina għanna konna għedin tajjeb, ma tank bdejna rabu tajjeb, issa naqsunna 15 punt u ġejna ħjar mill-li konna, x'għedin f'nofs il-klassifika. Għatta bikbira, ma kun onest. Skolli taħda bikbira bil-fors. Għax l-ewel net, l-ewel bdew jgħidu ma sejħillu xej, forsi xie multa. Mbagħad qalu se naqsulhom 9 punti. Minn 9 punti ġa 15. 15. U dejjem niżlu. Somma palissa ġifieri ma tantx għandna time biex ngħidu id-dritt. Mela bidlu s-suġġett tara ċans. Aħjar ta' naqra dettalji għan nirreġistra, kisem ukun jom. Jena kulħadd jafni bħala Charles Vella, però oriġinarjament jena Carmelo Vella. Carmelo Vella? Carmelo Vella. Però fuq l-ID card biz naħseb Carmelo. Fuq l-ID card, għax kulħadd Charles jgħid li. Data ta' twelid. 20 ta' Jannar 1954. Ġifieri 15 ilu għalaqt. 15 ilu għalaqt 69. 69, ħadimtom qabli. Min fejn inti mwilet, Charles? Il-Belt, Mwilet il-Belt. Residenti? Residenti f'Gura. Professjoni? Professjoni pensjonant palissa. Pensjonant. Charles, il-futbol, l-sport, passjoni tiegħek ħajtek. Minn dejjem jien nista' ngħid. Però l-istorja ta' missiera kompletament differenti. Iva. Missieri jien ħariġt sportiv, ġifieri nħobb bażikament l-sport kollu, però missieri il-futbol ma kienx jistalih. Ġifieri meta dak iż-żmien kellna r-radio nisma' xi logħba, jew jibgħatni f'xi kamra oħra jew jgħid li baxxilu. Insomma, ma rridx isma' futbol. Charles, ġew fidejja ħafna ritratti tiegħek, ġew ħafna albums fidejja u nixtieq nibda bl-ewwel wieħed. Ħanqabdek naqra nostalġija
għax ħammorru naqra lura ftit mhux ħażin. Ftit lura. Ara dar ritratt u għajd li naqra qudiemek qiegħed tara Charles ukoll jekk trid. Ammu, mela, emmek bejba twar kelli xi 18-19, emmek naħseb sessjoni ta' training meta kont nilab ma' Rovers tal-Bilt. Ġifieri kont tilab il-futbol, Charles. Kont nilab, ma kontx plejer kbir ta' Però ġifieri. jien qalu li kont tilab ma' Santa Venera wkoll. Kont nilab ma' Rovers li huwa miċ Club tal-Bilt u kont nilab ma' Santa Venera Lightnings. Nerġa' ngħidlek ma kontx plejer regolari fiż-żewġ timijiet, però Dak iż-żmien kont Juventin tiġa? minn dejjem Juventin. Minn dejjem. Jien hawn għandi bagalja milli ma diġà għandi ġifieri kelli bagalja hekk tal-iskola kannella imnaqxa Juventus fuqha. Sejna ngħidlek bagalja daqshekk ta' ġifieri meta kont imulli żgur ma nafsar minna għax vera kienet tal-qalbi. Meta tkellimt ma' ex-kollegi tiegħek qalu li Charles għandu memorja impeccabbli. Qalu li darba kellna problema teknika u ftakar l-scores tal-partiti minn ġurnata qabel. Darba ħanajdlek xina to indi, dik kellna program fuq Television Malta fil-ħodu kien isir, magazine program ġifieri da. Kun hemm aħbarijiet u mużika u jkun hemm l-sports. U jiena tafa aħna x-xogħol tagħna l-estu feature bil-ġurnata minn lab, minn skurja, il-fixtures li jmissu dal-affarijiet. U jiena għamiltu dal-feature les kollox. Poġġejt bil-qeda u kif ngħid ħanaraw sar il-bieraħ pereżempju għax għamil dal-feature. Joħroġ il-feature mingħajr voice. Firri tara l-istampa. Ovvjament ma bidix tinstama żgur, imbagħad jien kelli bil-memorja tiegħi li dak iż-żmien kienet aħjar minn tal-lum żgur, irid niftakar it-timijiet li lagħbu mill-skurja. Ir-riżultati ta' Malta, tal-Italja, Ingilterra, jien naf xi tennis. Ftakartom, ma nafx kif, imma ftakartom. Kont iżar mill-lum, ġifieri. Ċal, inti bdejt il-karriera tiegħek ta' ġurnalist fis-snin design. Ħafna jikkummentaw li l-ewwel rapporti li tagħmel bħala ġurnalist diffiċli biex tinsihom. Tiftakarx kien l-ewwel rapport tiegħek? Ħanajt li jien bħala fix-xena tal-isport jiena bdejt fl-1992 fuq ir-radju. Niftakar ma' Radio One Life u li jaffrilhom l-aħwa ġew Grima u Godfrey Grima. Fl-1992 sena wara ingħaqad mal-PBS. Ġifieri bdejt kważi mill-ewwel fix-xena tal-futbol, bdejt fuq ir-radio ovvjament, u mbagħad bil-mod dħalt fuq it-televiżjoni. Issa li inti Juventina kanit tant. Kien jirnexxelek iżżomm serju meta kien ikolkom xi disfatta kbira jew kellha tkun għamiltu xi rebħa tajba. Ħanajdlek hawn ma tantx jekk ikollok telfa kont naġġilha ħanajdlek ir-riżultat. Biex ma tantx tistema. Sjana waħed Juventus xejn ngħaddu għar-riżultat. Imma jekk jerpu l-Juve. Juventus għamlu logħba kbira kontra l-Milan, pereżempju, rebħu bl-iskor ta' 3-0. U tihom ċans ħalli għamlu ta' 3-0. Imma jekk jitilfu irrid ngħid ovvja. Total Tools, super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. ċal, veru li l-lum il-ġurnata artirat, pero żomm ruħek attiv ħafna, anki involvejt ruħek fit-teatru dal-aħħar. Iva, dikka kienet reċentament, ġifieri xi 4 snin ilu, kien hemm Teatru Malta li fetu applikazzjonijiet għal dawn li huma over 60s u applikajt jien. U ġejt aċċettat, għamilt l-audition u fil-fatt konna minna play sabiħa ħafna. Il-main actor kien id-dulli niftakar u l-mara tiegħu Veronika, Rejka Lejja u diversi oħrajn, però ħadd pjaċir nagħmilha. Kont jien u xi 4 tampari ġifieri ngħidu hekk. ċal, ma nafx hekk taqbilx miegħi. Iktar ma tikber u iktar diffiċli li jkollok esperjenzi li ma tkunx esperjenzajthom qabel. Allura li taħta f'opportunitajiet bħal daw li semmejt inti, hija xi ħaġa vera sabiħa. U trid tiżomm ruħek okkupati fimni għax meta tikber mhux se toqgħod id-dar tħares lejn is-saqaf. Sabiħ li żomm ruħek. Trid iżomm ruħek okkupati. Jiena nisa l-ġurnata tal-lum ġifieri nagħmel rapporta fuq ir-radju, televiżjoni, kommentarju, intervisti, features għad nisa l-lum. ċal, ġew l-albums fidejja tiegħek u
u sibt ħafna ritratti ma' personaġġi sportivi differenti. Irnaxxil impoġġihom kollha flimkien. U nixtieq li narawhom u tikkummenta li naqra minn huma daw il-personaġġi fejn iltqajt magħhom jekk tiftakarx qalulek, tlaqna narawhom. Nara tlaqna. Mela, dan huwa Sandro Mazzola, naħseb jisegwi l-futbol Taljan kulħadd jaf minnu Sandro Mazzola, fil-fatt qed tara taħt idej hemmhekk il-ktieb ta' Radio One Live, ġifieri fil-bidunet tiegħi. Dan hija l-ewwel biċċa xogħol li kelli barra minn Malta, hawnhekk San Marino għamilt il-lob tal-pajjiż iż-żgħar ma' żewġ plejers ġganti tal-basketball. Dan huwa John Perry. John Perry wieħed mill-aqwa plejers li kien hemm dak iż-żmien tas-snooker, rebaħ kien turnament għaw Malta u għamiltlu l-intervista propju wara rebħa tiegħu. Roberto Bettiga, plejer tal-Juventus, plejer li lab mal-Italja, intervistajtu għamiltlu intervista twila u hemmhekk dejja tista' tara lil Norma Saliba li llum hija il-kap tal-aħbarijiet tal-PBS, għax Norma kienet ukoll xi żmien involuta fl-isport. U dan huwa l-plejer Ġermaniż Franz Beckenbauer. Franz Beckenbauer wieħed mill-aqwa plejers tal-Ġermanja illi min segwi l-futbol kulħadd jafu. U Jose Mourinho. U dan huwa il-famuż Jose Mourinho. Fejn iltqajt ma' Jose Mourinho? Mela ma' Jose Mourinho dena storja tajba kienet, għax dana tlajt holiday mal-mara jien tlajna Londra u sirna fl-meta dik il-perjodu li tiela se jilagħbu Chelsea u Rosenborg niftakar. U jiena Chelsea għandi soft spot għal Chelsea. Insomma arranġajt biex niġbor il-biljetti mir-reception u kienu bejn 9:15 fil-ħodu 9:30 hekk għadna bil-qiegħda sakemm tiftaħ ir-reception u fehmilna jinfetaħ il-bieb hekk. U nara l-da Mourinho dieħel ma' żewġ diriġenti oħra. Jien kif rajtu laħsaqtu 9:15 fil-ħodu ma tistennix. Għattila l-mara oħra ċil-kamera għax dak iż-żmien il-mobiles mhux bħallhom il-teknoloġija li għandhom, għattila oħra ċil-kamera għax dan now you see him, now you don't. Insomma, waqaf u naxxin li nħu ritratt miegħu. Jose Mourinho għandu reputazzjoni li huwa nqasbor. Is-sent tqajt miegħu, ħadd ritratt miegħu, żor jew le? Jien tqajt miegħu, ifhimni ma domniex xi prattikament 3-4 minuti ta' domna flimkien, però dakinhar meta waqaftu, waqaf qalli mela le why not, jiġifieri waqaf bil-kalma kollha ħadna dak ir-ritratt. Pero bordati, Jose Mourinho. Kew kien żor kien jgħidlek le. Daqshekk. Ġifri fil-każ tiegħek ma ngħidux li użor. Dak il-ġurnata kien forsi burdata tajba. ċal ħammorru għal-waqfa żejra ta' reklami, kif niġu lura ħan nitkellmu naqra fuq il-laqam tiegħek. Kulħadd jafek bħala Charlie King. Minn fejn ġiet u rrid nisma' d-dettalji kollha kif kulħadd jgħidlek il-King. Storja tajba, storja tajba. Ħammorru għal-waqfa żejra ta' reklami, fa' hemmhekk. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.